Sentenza li ngħatat fil-bidu ta' Diċembru tista' tiftaħ il-bibien għal ħafna kawżi bi proċedura sommarja biex jiġu żgumbrati inkwilini li joqogħdu f'postijiet regolati b'kirjiet antiki. Fil-fatt il-bord li jirregola l-kera presedut mill-Maġistrat José De Micoli ordna biex raġel li kienet jgħix f'residenza u kienet iħallas ftit aktar minn 200 euro fis-sena jiżgombra fi żmien 30 ġurnata wara ddikjara l-liġi li permettitlu ikompli dik il-kirja kienet misjuba li tikser id-drittijiet fondamentali tas-sit ta' residenza. Sa issa kull min kellu proprjetà li kienet maqbuda taħt il-liġijiet antiki tal-kera kien ikollu jiftaħ kawża kostituzzjonali sabiex ikollu dikjarazzjoni li l-liġi l-antika tal-kera tiksirlu id-dritt fondamentali tiegħu ta' tgawdija tal-proprjetà. F'dawn il-każi l-Qorti Kostituzzjonali dejjem sabet favur is-sit u kienet tordna kumpens lill-istess sit. Iżda biex jieħu lura l-pussess tal-proprjetà, is-sit irid jiftaħ kawża oħra quddiem il-bord li jirregola l-kera, proċess li jinvolvi aktar żmien u aktar spejjeż. Iżda il-liġi tipprovdi wkoll sabiex persuna tmur quddiem il-qorti u titlob deċiżjoni b'dik li huwa magħrufa bħala il-proċedura sommarja, fejn il-qorti tieħu deċiżjoni b'mod aktar spedit f'temp ta' ftit ġimgħat. Fis-sentenza tiegħu il-bord li jirregola l-kera mexa ma' sentenzi passati fejn il-qorti kienet irraġunat li jekk torna biss il-ħlas ta' danni u tħalli lill-liġi tkompli jkollha effett bejn il-partijiet, il-qorti tkun qiegħda effettivament tippermetti li jkompli stat ta' antikostituzzjonalità. Fid-dawl ta' dan tkompli sentenza li kieku l-bord kellu jiddeċiedi mod ieħor ikun qiegħed jipperpetwa l-ksur ta' drittijiet tar-rikorrent, f'dan il-każ is-sit tal-proprjetà, u għaldaqstant ordna li l-inkwilin jiżgombra mir-residenza fi żmien 30 ġurnata. Dan hu fost l-ewwel kawżi fejn intużat il-proċedura sommarja. Esperti fil-kamp legali qed ibassru li din is-sentenza se twassal biex aktar qrati u tribunali isegwu dan il-każ u li se jfisser li jkompli jiqsar iż-żmien fejn sit ta' proprjetà mikrija qabel l-1995 ikun jista' jieħu lura il-pussess ta' ħwejġu. L-avukati Edward De Bono u Karl Mikallef deru għas-sit tal-proprjetà.